L-għajnuna tal-Gvern fis-settur tal-enerġija se tiżdied minn 472 miljun euro għal xejn inqas minn 600 miljun euro is-sena d-dieħla. Ħabbar dan il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana f'konferenza tal-aħbarijiet li matula ġie ppubblikat id-dokument ta' qabel il-budget. Ftit inqas minn xahar qabel jiġi ppreżentat il-budget għas-sena 2023. Il-Ministru Caruana sostna li l-Gvern mhux se jdaħħal piżijiet ġodda la issa u lanqas is-sena li ġejja. Minkejja l-isfidi li għadda minnhom pajjiżna f'dawn l-aħħar snin bħal pajjiżi oħra kawża tal-pandemija u issa l-gwerra fl-Ukrajna, il-Ministru Caruana qal li tkabbir ekonomiku f'pajjiżna s-sena li ġejja mistenni jkun it-tieni l-ikbar fl-Ewropa bżieda ta' 4%. Il-Ministru sostna li Malta qabżet il-medja Ewropea fis-suq tax-xogħol u dan seħħ bis-saħħa tal-miżuri li ttieħdu fl-aħħar snin fosthom biex aktar nisa jitlu fid-dinja tax-xogħol. Sas-sena 2025 iktar minn 84% tal-popolazzjoni Maltija ta' bejn il-15 u l-65 sena mistennija jkunu fid-dinja tax-xogħol. Il-Ministru spjega li mhix kombinazzjoni li pajjiżna għandu l-inqas rata ta' inflazzjoni fl-Unjoni Ewropea u qal li grazzi għal miżuri tal-Gvern biex jgħin lill-ekonomija l-inflazzjoni ma komplitx tolli rasa. U fakkar kif il-kumpens għall-għolli tal-ħajja fil-budget tas-sena d-dieħla se jkun ta' bejn 9 euro u 10 euro fil-ġimgħa. Li kieku l-Gvern ma ħax id-deċiżjonijiet li ħa, il-kumpens kienu jkollu jkun ta' 25 euro. Il-Ministru Caruana ħabbar li minkejja n-nefqa ta' 825 miljun euro f'wage supplements u kważi 9 biljun euro fl-enerġija, sas-sena 2027 id-dejn f'pajjiżna se jibqa' stabbli u pajjiżna mhux ħajjitabba b'dejn li ma jiflaħx għalih. F'kumment ma' One News, il-Ministru Caruana assigura li l-Gvern se jħalli l-finanzi ta' pajjiżna aktar sodi biex Malta tkompli tiżviluppa għal ġejjieni aħjar. Ekku l-lum fil-launch tal-pre-budget dokument li eventualment wassanna għad-data tal-budget, spiegajt kif importanti li nżommu l-finanzi tal-pajjiż f'saħħithom ħalli dak li qegħdin nagħmlu llum fil-qasam tal-enerġija, jiġifieri li nżommu mill-kontijiet jolew, inkomplu nsostnuh fil-ġimgħat, ix-xhur u snin li ġejjin. Dan kollu huwa importanti ħalli mhux biss nissalvagwardjaw l-għejxien tal-familji Maltin u Għawċin, imma nkomplu naraw ukoll li l-ekonomija tagħna tkompli tikber.